Dan huwa dak il qal il-Ministru Tonio Fenek f'Novembru li għadda meta kienet jaqra l-budget għal din is-sena. Se nkomplu nżidu riżorsi finanzjarji umani biex il-Kunsilli Lokali ikomplu jtejbu s-servizzi li diġà jagħtu lir-residenti fil-lokalità tagħhom. Għaldaqstant se nżidu l-allokazzjoni minn 29 miljun euro għal 32 miljun euro. Qed nallokaw ukoll miljun euro għal inizjattivi speċjali fil-lokalitajiet. Iżda dan huwa dak li jagħmel il-Ministru Tonio Fenek xarejn wara. Għalina kien xokk qawwi li l-Gvern iddeċida li jnaqqas l-allokazzjoni tal-Kunsill. L-eżempju ta' din il-lokalità hija r-realtà ġdida li kellhom jiffaċċjaw il-lokalitajiet kollha ta' madwar Malta u Għawdex, inkluż dawk il-lokalitajiet meqjusa bħala żgħar. Jiena bħala Kunsill Lokali li huwa żgħir pjuttost jaffettwana ħafna. Il-baġit tagħna huwa żgħir ħafna, aħna x-xogħlijiet tagħna, ir-responsabbiltajiet huma kbar, dejjem jiżdiedu kuljum. Dan kollu ġara wara li b'effett immedjat il-Gvern kien kostretti naqqas il-fondi li kienet jagħti lill-Kunsilli Lokali minħabba li l-Kummissjoni Ewropea talbitu jnaqqas il-budget b'40 miljun euro. It-tnaqqis lill-Kunsilli Lokali li nżammuh mill-Gvern ivarja bejn 1,000 euro sa ftit aktar minn 7,000 euro. Tnaqqis ħajkonna xi 5,000 euro. Jista' jaffettwa kwalunkwe ħaġa u da rridu naraw aħna kif se nerġu nippjanaw il-pjan tagħna. Fittra li għandu fidejh One News mibgħuta mill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali din il-mentat kif it-tnaqqis ta' dawn il-fondi sar mingħajr konsultazzjoni ta' xejn. Kull tnaqqis ta' lokazzjoni jaffettwa b'mod dirett il-Kunsill kbir jew żgħir kemm hu għaliex huwa l-uniku mezz ta' dħul li għandhom il-Kunsilli Lokali.